Fl-okkażjoni tal-20 sena mit-twaqqif tal-Kordin Business Incubation Centre, Malta Enterprise se tkun qed torganizza festival għall-Istartups. Din se tkun qed issir bel-Ħamis u s-Sibt f'tinda bis-swid dan iċ-ċentru f'Kordin. Dan il-festival se jibda l-Ħamis permezz ta' ċelebrazzjoni ta' suċċess ta' dan iċ-ċentru fejn startups illum il-ġurnata kumpaniji stabbiliti. Imbagħad matul il-Ġimgħa u s-Sibt f'dan il-festival se jkunu qed isiru sensiela ta' workshops li sejnu lill-Istartups jew lil dawk li qed jitħajru jiftħu kumpanija. Ġurnata qabel jibda dan il-festival wan jużar l-aħħar tħejjiet fejn tkellimna mal-kellim tal-Malta Enterprise Anthony David Gatt. Opportunità biex mill-ġdid nerġgħu naqdu l-startups anke wara iż-żmien tal-COVID u għaldaqstant din id-darba b'mod fiżiku. Ser ikonna taħlita u għaldaqstant titlu ta' festival għaliex se ninħaltu id-diskussjonijiet dwar temi differenti, dwar women in tech, dwar cyber security, dwar artificial intelligence, dwar il-qasam ta' drones u ħafna oħrajn fosthom anke kif kumpanija timxi minn startup għal scale-up. Dan il-festival se joffri opportunità li startups jiltaqgħu m'entitajiet governattivi, korpi kostitwiti u anke membri mill-Malta Enterprise biex jifhmu l-iskemi li toffri din l-aġenzija lil dawk li jibdew startup f'pajjiżna.